Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħossi xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Alla ma jridx l-għawġ imma jittolleraħ u jkun magħna fil-għawġ. Ħajmexxina. U Ġesu illum fil-Vanġelu jgħidilna noqogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej. Għalhekk l-ewwel lettra ta' San Ġagbu fl-ewwel qari qiegħda tgħidilna nafdaw falla anke fl-għawġ tagħna u Ġesu qed jgħallimna noqogħdu attenti minn dak li jista' lilna jwassalna għal ħażin. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Aħfrilna mulej ta' kemm inwaħħlu fik fid-diffikultajiet u l-għawġ tal-ħajja. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna Ġesu ta' kemm ma fimniex il-kelma tiegħek bħal mamlu l-Apostli llum fil-Vanġelu. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba aħna ma konniex ambaxxaturi veri tat-tama u l-faraġ tiegħek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel il-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li tammar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħin il-bniedem li jistabar fit-tiġrib, għax wara li jkun għeleb it-tiġrib jaqla l-kuruna tal-ħajja lil mulej wiet lil dawk li jħobbuh. Waqt li tkunu imġarbin, araw li ħadd ma jgħid, Alla qiegħed iġarrabni, għax Alla ma jistax jiġġarrab għal ħażin, u anqas Musa jġarrab lil ħadd. Għax kull bniedem imġarrab jinġibet u jitħajjar mill-passjoni tiegħu stess. Imbagħad il-passjoni meta tnissel tilet id-dnub u d-dnub meta jilħaq il-milja tiegħu iġib il-mewt.
La titqarqux aħwa eżistijaj. Kull ħaġa tajba li tingħata u kull dom perfett jiġi mis-sema, jinżel mingħand il-Missier. L-għajn tad-dawl li fih ma hemm ebda tibdil u anqas del ta' tidwir. Għax ritu wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Li talmu l-liġi tiegħek biex isserħu f'jiem il-għawġ. Ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wir tiegħu, għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu daw kollha ta' qalb safja. Ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Biżżejjed ngħid qiegħed jiżloq riġli biex tjubitek mulej tweżinni. Meta joktollem ġo qalbi, il-faraġ tiegħek iħennili ruħi. Ħin il-bniedem li jintwidbu mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kemmti jgħid il-mulej u missieri iħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien id-dixxipli nsew jieħdu l-ħobż u ma kellhomx ħlief ħobża waħda magħhom fid-dajsa. Ġesu wissihom u qalilhom: iftħu għajnejkom, oqgħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u mill-ħmira ta' Erodi. Huma bdew jgħidu bejniethom: dan għax m'għandniex ħobż. U Ġesu nduna u qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom li m'għandkomx ħobż? Għadkom ma ntbaħtux u ma fimtux? X'ebu sija ta' ras għandkom? Għandkom għajnejn u ma tarawx, għandkom widnejn u ma tisimgħux. Ma tiftakrux meta qassamt il-5 ħobżiet bejn il-5,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu mimlija bil-kċejjeċ li kien fadal? Qalulu 12. U meta qassamt is-7 ħobżiet bejn l-4,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu bil-kċejjeċ li kien fadal? Qalulu 7. U għadkom ma fimtux. Qalilhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Kliem li smajnieh min jaf kemm ġenituri qalu lil uliedhom u anke intom forsi li qegħdin issegwu kemm għedtu lil uliedkom: ibni, binti, tagħmel xekk. Tagħmel xekk għaliex se tiġġarrab, għax se tbati. Imma dak li jkun iwebbes rasu u jagħmel li jfettillu. U kif jidirlu hu, kif tidrilha hi. U jbati u tbati. Imma dik l-omm u dak il-missier li jkun wissa lill-ibnu, lill-bintu, meta jiġu fit-tiġrib se jħallihom, iwarrabhom. Jista' jkun li minn qalbu toħroġ tgħid: jien mettlik x'ara ġralek. Imma żgur ma jwarrabhomx. Jibqa' magħhom fit-tiġrib. Anki jekk setgħu ma daħlux fih dak it-tiġrib. U anke jekk ma kienx tort tagħhom u jidħol it-tiġrib, il-ġenituri qatt ma jħallu l-uliedhom waħedhom. U dan li qed jgħid San Ġagbu
fl-ewwel qari llum. L-attitudni ta' Alla mal-bniedem li jiġġarrab, speċjalment jiġġarrab bid-dnub, bil-ħażin. Ma jħallihx waħdu Alla l-bniedem. Jibqa' bil-grazzja tiegħu jgħinu, iwieżnu, jipprova jikkonverti u jdur lejn Alla imma l-ġid tal-istess persuna. Għax il-Alla billi nduru lejh nasa nżidulu waqqas innaqsulu. Imma lilna iva, jekk aħna ngħixu il-kelma tal-Alla, allura aħna se mmorru aħjar. Aħna se nsibu il-faraġġ tal-ħajja veru. Imma mbagħad il-Malti wkoll jgħidlek l-ikbar trux huwa dak li ma jridx jisma'. U mhux il-Malti biss ta' jgħidha, ma aħna ngħiduha bil-Malti. L-ikbar trux li ma jridx jisma'. U donnu l-Apostli hekk ġralhom, jaraw bajnejhom, imissu bidejhom u ma jifhmux. U ma jridux jisimgħu. Għax qalilhom kelma u qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej. Malajr ħadu għalihom, malajr ħasbu li se jċanfarhom u nsew min hu u l-kwalitajiet ta' Ġesu li kien magħhom. U allura Ġesu jkollu jfakkarhom. Jfakkarhom fil-mirakli ta' tkattir tal-ħobs. Kemm għandhom jafdawh, kemm il-kelma tiegħu għandha tkun f'moħħhom u f'qalbhom u ma jiddubitawx mill-ħniena u l-imħabba tiegħu. Dan hu Ġesu. San Ġagbu jfakkarna li Alla jibqa' magħna fit-tiġrib. U Ġesu qed jgħidilna bil-fatti kemm huwa tassew lest li jagħmel il-ġid lilna l-koll. Basta jkollna qalbna, moħħna miftuħa l-kelma tiegħu. Ħalli l-kelma tiegħu tkun li ddawwalna. U ma jiġrilniex kif ġara lill-Apostli u Ġesu wissihom qalilhom u għadkom ma fimtux. Lilna wkoll jista' jgħidilna tant nagħmel magħkom, aħsbu ftit. Kemm ġid rajtu u tieqfu fuq dak li huwa ħażin, fuq dak li ma tifhmux. Għadkom ma fimtux li jiena magħkom. Għadkom ma fimtux li jien fid-diffikultajiet se nkun hemm għalikom. Dan huwa Alla li nemmnu fih. Dan huwa Alla li bagħat il-Ibnu Ġesu biex ikun għalina it-triq, il-verità u l-ħajja. Grazzi mulej li inti l-faraġ, il-ken, il-verità ta' ħajjitna. Fik insibu lena tagħna. Inti kif irrespondejna fis-salm responsorjali, twidbu l-bniedem imma ħin il-bniedem li inti twidbu għaliex tridlu l-ġid. Hekk irrispondejna, hekk tlabna fis-salm responsorjali. Ħin il-bniedem li inti twidbu mulej. Il-mulej iwiddibna, iwissina għal-ġid tagħna stess. Fih il-faraġ u l-ken ta' ħajjitna. Ejjew b'dawn is-sentimenti ta' faraġ u ken fil-mulej aħna nwasslu it-talb u x-xewqat tagħna. U niftakru fil-Knisja, fid-dinja kollha, li għaddejja wkoll minn baħar imqalleb ta' inkwiet u anke persekuzzjoni. Biex il-Knisja tibqa' ssib fil-kelma tal-Alla il-faraġ, il-verità li twassala lil kulħadd. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għad-dinja biex tifhem li l-kelma tal-Alla d-dinja mhijiex kelma ta' kastik, imma kelma ta' għena, ta' faraġ, ta' paċi, ta' ġustizzja.
din li għandha bżonn tifhem id-dinja u l-min imexxi il-pajjiżi fid-dinja. Il-kelma talla li hija d-dawl li tmexxi l-ġnus. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kull min huwa għaddej minn momenti ta' tiġrib biex kif qalilna San Ġagbu fit-tiġrib insibu l-ken, isibu huma wkoll il-ken falla l-imbirek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna mejtin li issa daħlu fl-eternità biex jgħixu fid-dawl malla l-imbirek id-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex fik insibu l-kennu l-faraġ tagħna, qalbna u id-nejna jkunu miftuħin għal kelma tiegħek li tmexxina u tfarraġna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, int lena ta' qalbna, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u tġeddidna u li ġib il-premju ta' dejjem il-kull min jagħmel ir-rida tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, tajjeb taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox. Li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġini. U għattem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maghfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Bejati Maltin u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mument prezzjuż fejn narfu li aħna l-koll u liet l-istess missier. Fiduċja fih, b'tama ta' dejjem, nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-min ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi il-xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħen jinaħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema, nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. We are all part of one church. Aħna l-kol parti minn knisja waħda. Tayong lahat ay bahagi ng iisang simbahan. നാം എല്ലാവരും ഒരു സഭയുടെ ഭാഗമാണ്. Todos somos parte de una misma iglesia. Followers of Christ from different countries living in Malta together. We will celebrate Mass in English, led by our Archbishop, Charles Cicluna, at St. Paul's Cathedral, Mdina, on Saturday the 21st of February at 6 p.m. Followed by fellowship in the Mdina Cathedral Museum. Come join us to celebrate together. ഒരുമിച്ച് ആഘോഷത്തിൽ Juntos. Magkakasama. Flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina,
لا تدخلنيش في التجريب إذا حلسنا مديني أمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كمبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين Gloria al Messier والابن والسبيرتو سانتو كيف كمل بدو الساو دايم يبقى الدايم تدايم أمين Maria Santissima, urina li inti omna, għalik jisma taltana Ġesu, li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta Sirta Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm iflaġellat. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek jekk li titint kif fis-semek da fl-art. خبزة تا كل يوم أتينا اللوم أحفرنا ذنوبيتنا بحال ما نفر للمنو خطيئة علينا لا تدخلنيش في التجريب إذ دهلسنا مديني أمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية كمبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروتة الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية مبيركا انت فوست النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو قديسة مريم ملت لبالينا متنبين إسو في السيئة الموتان آمين سليمة لك ماريا بجراتسيا مملية الملايمية
مباركة أنت في وسط النساء ومبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek mbarka int fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina wrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u ritikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, u għajn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru tad-dbatija, meta Sirtan Jesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sijat ta' agonija miet għalina u għal-dnubietna. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek do fl-art. Ħobza ta' kull-jum għatina l-lum, maħfrinna l-nubitna, bħalma nafru l-minuħa ti għalina. La daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teba, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża dak il-jum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlop għalina. Imqazza Alla. Itlop għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlop għalina. Om ta' Kristu. Itlop għalina. Om il-Knisja. Itlop għalina. Om tal-ħniena. Itlop għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlop għalina. Om it-tama. Itlop għalina. Om li żjed safja. Itlop għalina. Om li żjed nadifa. Itlop għalina. Om u xebba. Itlop għalina. Om bla teba. Itlop għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlop għalina. Om tal-aġeb. Itlop għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlop għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlop għalina. Om ta' min salvana. Itlop għalina. Xebba kollu kaqal. Itlop għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlop għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlop għalina. Xebba kollok seta. Itlop għalina. Xebba kollok ħniena. Itlop għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlop għalina. Mera tal-qdusija. Itlop għalina. Tron tal-erf. Itlop għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlop għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlop għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlop għalina. Amara ta' kull tieba. Itlop għalina. Warda mistika. Itlop għalina. Torri ta' David. Itlop għalina. Torri ta' Lavorju. Itlop għalina. Dar ta' Deb. Itlop għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlop għalina. Bib tas-sema. Itlop għalina. Kewba ta' filodu. Itlop għalina. Saħħa tal-morda. Itlop għalina. Ken tal-midimbin. Itlop għalina. Faraġ tal-migranti. Itlop għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlop għalina. Għajnuna tal-insara. Itlop għalina. Sultana tal-anġli. Itlop għalina. Sultana tal-patriarki. Itlop għalina. Sultana tal-profeti. Itlop għalina. Sultana tal-apostli. Itlop għalina. Sultana tal-martri. Itlop għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlop għalina. Sultana tal-verġni. Itlop għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlop għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlop għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlop għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlop għalina. Sultana tal-familja. Itlop għalina. Sultana tal-paċi. Itlop għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina.
اطلب علينا قديسهم Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-ħlejjaq tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fl-infern, fil-qiegħ tal-infern, lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Salba l-San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe, kun int missier għalina u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob San għalina. George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.